Rat l-aqwa dibattiti, rat diskorsi ta' politiċi, rat l-istorja tinkiteb. Però żgur ma rajtuwiex b'dan il-mod bħalissa qed tiżarma il-Kamra tar-Rappreżentanti fil-Parlament l-Antik biex bil-mod jibda jingħata spazju lill-Presidenza Ewropea fl-2017. Malli tħallna nnutajna l-siġġijiet li xi darba poġġew fuqhom Prim Ministri u Ministri kienu kollha stivati. In-naħa magħrufa bħala Strangers Gallery wkoll tneħħiet kompletament biex kull ma fadalu tneħħija ta' affarijiet żgħar. Stefan Zrinzot Soppardi, Chairman tal-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir li qed tikkordina x-xogħol, spjega kif kollox qiegħed isir bl-akbar attenzjoni. Fil-fatt qegħdin fil-fażi fejn l-amara li kienet tintuża għall-Parlament qiegħda tiżarma b'mod metodiku b'tali mod illi l-biċċiet kollha qegħdin jiġu stivati u numerati, b'tali mod illi f'każ li jkun hemm deċiżjoni li l-amara tal-Parlament terġa' tintrama f'xi sit ieħor dan ikun possibbli. Ma kinitx biċċa xogħol faċli u dan biex ikun assigurat li patrimonju li serva l aktar minn 40 sena bħala l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż ikun preservat, dan biex jilqa' avveniment ieħor ta' prestiġju. Eventwalment, meta nkunu għaddejn ix-xogħlijiet inkunu nistgħu naraw il-mod kif ħajkun il-layout fejn se jkollok mejda enormi li tesa' madwar 80 persuna biex hemmhekk ikun hemm il-faċilitajiet ta' numru ta' laqat li se jkunu qed isiru f'dan il-palazz li se jkun biex ngħidu hekk iċ-ċentru tal-attività għall-Presidenza. Fl-istess waqt għaddej xogħol ieħor, żdiedu l-ispazji b'mod li l-palazz jerġa' jmur lura d-disinn oriġinali tiegħu, twaħħlu sistemi ġodda ta' networks, sar restawr tal-bitħa ewlenija tal-palazz kif ukoll għaddej restawr fuq l-irħam. Proċess li qabad ritmu tajjeb, ġirja kontra l-ħin, però kollox għaddej kif pjanat. Il-kwistjoni ta' ħin f'dan il-proġett kienu essenzjali, għandna deadlines li ma jistgħux jiċċaqalqu, ovvjament id-dati meta se jibdew il-laqat huma stabbiliti u qed tittieħed l-azzjoni kollha meħtieġa biex dak il-deadlines jiġu rispettati, fil-fatt qed issir koordinazzjoni kbira u qegħdin naraw li x-xogħlijiet jimxew skont il-ritmu stabbilit. Bir-raġun li l-ħidma tinsab fl-aqwa tagħha għax il-jum li issa ilna snin nitkellmu dwaru jinsab biss 9 xhur bogħod.